Il-karozzi li jsuqu lilhom infushom qed isiru iżjed u iżjed popolari. Karozzi bħal dawn jeħtieġu teknoloġija avvanzata. Għall-ewwel isiru ħafna testijiet fuq mudelli iżgħar biex jassiguraw li l-karozza taħdem kif suppost. Għax din mhux karozza tal-logħob. Illum il-ġurnata kollox qed javvanza iktar bis-saħħa tal-intelligenza artifiċjali. Immaġina r-robot li għandek id-dar u waħseb ftit kif jimxi waħdu u jitkellem waħdu u ġiri naddaf waħdu wkoll. Din it-teknoloġija issa qed tiġi applikata wkoll għal strutturi ikbar u li jistgħu jtejbulna ħajjitna. Biex karozza ssuq waħedha jalmuha tieħu f'kunsiderazzjoni il-kundizzjonijiet madwarha, it-traffiku li ieħor, in-nies fit-triq u xi ostakli li tista' ssib. Numru ta' esperti minn oqsma differenti bħal inġiniera u xjentisti tal-kompjuter jaħdmu id fit biex jiżviluppaw l-aħħar teknoloġija. Aħna naraw karozza lesta, imma din tkun ħadet snin biex issir u tibda tiffunzjona bl-aħjar mod possibbli. Imbagħad aħna, b'absa ta' buttuna, naslu x'imkien ieħor f'tebqatajn sakemm ma nsibux it-traffiku. Immaġinak triqek miksura u tista' twassal lilek innifsek b'karozza xorta waħda. Xorti dik.